Mara tittajjar minn karozza li kienet misjuqa minn ġuvni li kienet isuq allegatament bla liċenzja. Il-mara ttajret waqt li l-ġuvni kienet jipprova jaħrab mill-pulizija li kienu qed isegwuh u irreversja minħabba li krejn kienet qed tibblokka triq. L-Assoċjazzjoni Maltija tar-Ramblers, Din l-Art Ħelwa, Friends of the Earth, flimkien għall-Ambjent Aħjar u l-Moviment Organiku Agrikolu Malti kollha qed jgħidu li d-deċiżjoni li ħadet il-MEPA biex il-Power Station ta' Delimara titħalla tuża l-heavy fuel oil kienet deċiżjoni żbaljata. L-estensjoni tal-Power Station ta' Delimara ingħatat permess li titħaddem bl-aktar fuel li jinġess il-heavy fuel oil minn Jannar ta' sena d-dieħla sa' Settembru. F'mummenti lil One News, Alex Vella, l-President tal-Assoċjazzjoni tar-Ramblers, jgħid li din id-deċiżjoni ma konsidraċ is-saħħa tal-poplu Malti. Dawn il-5 għaqdiet ambjentali qed jakkużaw lil MEPA li ħadet id-deċiżjoni tagħha fuq rapport żbaljat tal-kumpanija tal-awdituri KPMG. Tant ir-rapport kien żbaljat li waqt is-smigħ tal-kawża meta l-Enemalta ppreżentat ir-rapport tal-kumpanija ta' awdituri, l-inġiniera tal-Enemalta li kienu preżenti kollha ma pprovawx jiddefendu dan ir-rapport. Meta l-istess rapport kienet ikun akkużat minn 3 kunsilli lokali, dak ta' Marsaxlokk, Biżebbuġa u Żejtun. L-għaqdiet irrimarkaw ukoll li r-rapport tal-KPMG iddaħħal fl-aħħar mumenti u ma kienx parti mis-sottomissjonijiet oriġinali għal kawża quddiem it-Tribunal tal-MEPA. Fil-lista tal-istaff tal-Isptar Gaj f'Londra hemm imniżżel li għadu jaħdem il-kirurgu Taljan tal-qalb Marco Scarci. Il-kirurgu Taljan qed ikun akkużat bil-qtil involontarju ta' pazjent Malti li miet wara li jagħmel operazzjoni tal-bypass. Dan l-isptar jagħti saħansitra n-numru tat-telefon u l-indirizz tal-email ta' Scarci. L-istess tabib qiegħed ukoll imniżżel bħala tutor għall-istudenti tal-mediċina biex permezz tal-esperjenza tiegħu l-istudenti jkunu jistgħu jiksbu l-esperjenza meħtieġa lihom. Il-kirurgu Marco Scarci għadu involut ukoll fl-Istitut Nazzjonali tal-Eċċellenza Klinika, is-Soċjetà tal-Kirurgi tal-Qalb, kif ukoll membru fl-Assoċjazzjoni Ewropea tal-Kirurgi tal-Qalb. Dan minkejja il-Pulizija Maltija talbet biex jinħareġ mandat tar-Arrest Ewropew sabiex il-kirurgu Taljan jiġi estradit f'pajjiżna. L-allegat qtil involontarju tal-pazjent Malti seħħ 5 snin ilu meta minflok vina nqetet arterja mis-sieq ta' pazjent waqt operazzjoni tal-bypass. Dan l-iżbal kien fatali tant li l-pazjent miet 4 xhur wara l-operazzjoni. Waqt dawk l-4 xhur fuq il-pazjent saru 7 operazzjonijiet oħra b'tentattiv biex l-iżbal jiġi rimedjat. Il-kirurgu Taljan kien ħarab minn Malta fl-2007 mingħajr ma ħadd prova jfittex fejn jgħat. Inkjesta ta' 4 snin mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ir-riżultat fid-deċiżjoni li jintalab mandat tar-Arrest Ewropew. Ma' Taljan hemm ukoll kirurgu Malti jaffaċċja l-istess akkużi li l-qorti ddeċidiet li ma tippubblikax ismu. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA tinsab sorpriża li ċ-Chairman tal-MEPA Austin Walker għalli kien hemm żieda fl-effiċjenza fil-proċessar ta' permessi għal żvilupp. L-MDA tgħid li ċ-Chairman tal-MEPA ma kkunsidrax li n-numru ta' applikazzjonijiet quddiem il-MEPA naqas drastikament minħabba problemi fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar. L-MDA saħqet li żmien ta' stennija biex inħaraq permess issa ġie mċaqlaq fejn l-applikant qed idum jistenna qabel l-applikazzjoni tkun formalment imresqa quddiem il-MEPA minflok wara li l-applikazzjoni tkun tresqet uffiċjalment quddiem il-MEPA. Skont l-MDA, iċ-ċittadin qed jaqta' qalbu jersaq lejn il-MEPA. Minħabba din ir-raġuni wkoll hemm nuqqas kbir ta' applikazzjonijiet u dan ġab effetti negattivi fis-suq tal-bini. L-MDA tajt ukoll li fil-waqt li flaqat ma' Austin Walker u uffiċjali oħra tal-MEPA dawn deru disposti li jikkonsidraw bitliet proposti mill-assoċjazzjoni, il-MEPA baqgħet kaxkar saqajja biex dawn il-bitliet jiġu implementati. L-MDA fl-aħħar nett semmiet kif il-MEPA tibgħat kontijiet lill-Gvern tas-servizzi li tkun għamlet. Dan għal kontrarju ta' dak li kien qal il-Gvern meta ħabbar li l-MEPA mhux ser jibda jkollha bżonn ebda għajnuna finanzjarja mill-Gvern. Raġel ta' 55 sena residenti l-Asri Fawdex kien immultat 3,000 euro wara nistabħati li ma kellux permess tal-Awtorità tar-Riżorsi għal ħażna tad-diesel. Il-Pulizija bdew jinvestigaw dan il-każ wara rapport minn ġara li toqgħod viċin il-garaxx tal-akkużat. L-ewwel li mar fuq il-post kien is-Surġent John Grima li fi 15 ta' Ġulju tal-2008 osserva li f'dan il-garaxx kien hemm 2 charabanks u tankijiet tal-metall ikkonnettjati minn taħt ma' xulxin permezz ta' pipe. Dawn it-tankijiet kellhom likwidu isfar fih u kienu mimlija ftit aktar minn nofs. Kienet sar ispezzjoni oħra mis-Surġent Maġġur Mario Kassar u l-Kuntistabli Anthony Kalleja. Dawn innutaw Bowser li kienet jikkonsenja id-diesel fil-garaxx tal-imputat. Il-qorti immultat lill-akkużat 3,000 euro u ordnatlu biex ineħħi t-tankijiet tad-diesel fi żmien xahar.
Ġew miċħuda rapporti li deru fuq l-internet li l-kantant Jon Bon Jovi miet, għal kontrarju Jon Bon Jovi palissa jagħmel kunċert tal-karità. L-istilla tar-rock der propjament il-bieraħ fuq ritratti waqt li kienet jiffirma autograf. Id-Daily New Block International kien l-ewwel irrapporta l-għajdut li Bon Jovi miet kawża attakk tal-qalb. Aħbar li qajmet bosta reazzjonijiet fuq is-social network Twitter u daret id-dinja. It-temp ser ikun ftit jew wisq imsaħħab bħal bit tax-xita iżolati li jsir imsaħħab bħal bit tax-xita li jistgħu jkunu birrat mal-lejl. Viżibilità tajba minn barra f'xi ħalbit tax-xita. Riħ ftit qawwi għal qawwi mill-punent Majstru li jsir moderat għal ftit qawwi kultant u jdur mill-punent il-Beach. Baħar qawwi imbagħad baxx mill-punent li jsir mill-Majestral. Temperatura tal-baħar 19 grad, l-ogħla temperatura 14 grad, l-inqas temperatura 8 gradi. Indiċi UV 2.